mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Bħala saċerdot żagħżugħ kelli xorti kbira li nistudja l-Bibja fl-art imqazza, ovvjament dan għenni ħafna biex mhux biss insir ftit aktar għaref fuq il-kodba mqazza, ma b'mod partikolari għenni ħafna biex ninnamra mal-kelma tal-Alla. Kemm il-darba studjajt il-kelma, ma kemm il-darba f'momenti jibsa u diffiċli sibt dik il-kelma bħala musbieħ għal-ħajja tiegħi, bħala faraġġ, fejqan u ħelsien fiċ-ċirkustanzi kollha ta' ħajti. Verament, il-kelma tal-Alla nitni nifhem li dik hija kelma vera. Mhux ta' b'xejn nista' ngħid, ma' Pietru lil Ġesu mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Fid-dinja llum kulħadd jgħid tiegħu kull mezz possibbli, internet, radio, TV, għenni mulej biex nitgħallem nagħżel il-vuċi tiegħek minn fost tant oħrajn.